Il-Parlament tal-Awstrija llum ivvota biex jitwarrab il-Kanċillier Sebastian Kurz u l-Gvern tiegħu. Il-vot sar waqt sessjoni speċjali tal-Assembleja fi Vienna fejn il-Partit tal-Ħelsien estremista tal-Lemin eks allejat ta' Kurz fil-koalizzjoni preċedenti appoġġja mozzjonijiet imresqa kontra l-Gvern mis-Soċjal-Demokratiċi fl-Oppożizzjoni. Il-Partit tal-Ħelsien Awstrijak kien spiċċa fl-eqel ta' skandlu politiku li wassal għat-tmiem tal-koalizzjoni fi Vienna. Il-President tal-Awstrija Alexander Van der Bellen issa jrid jiddeċidi min se jkun il-Kanċillier ġdid tal-pajjiż li se jkun qed imexxi gvern proviżorju sakemm isiru elezzjonijiet ġenerali ġodda li qegħdin jissemmew għal Settembru. Sebastian Kurz li jmexxi lill-Partit tal-Poplu Awstrijak b'hekk sar l-ewwel Kanċillier tal-Awstrija li tilef vot ta' fiduċja mit-tieni gwerra dinjija l-hawn. Kurz li għandu 32 sena kien anki stabbilit bħala l-iżgħar mexxej ta' stat fid-dinja. Aktar kmien illum is-Soċjal-Demokratiċi kienu resqu żewġ voti ta' sfiduċja, wieħed kontra Kurz u ieħor kontra l-Gvern. Għalkemm is-Soċjal-Demokratiċi jikkontrollaw biss 52 siġġu fil-Kamra t'isfel tal-Parlament ta' 183 deputat, il-Partit tal-Ħelsien li għandu 51 deputat qabel jappoġġja dawn il-mozzjonijiet li kienu jeħtieġu biss maġġoranza sempliċi biex jgħaddu.